Minn nhar it-tlieta d-9 ta' Mejju jibda tqassim tad-dokumenti tal-votazzjoni. Dokumenti li kienu stampati fil-jiem li għaddew u li bħal dejjem se jkunu l-pulizija li jqasmuhom. Pulizija li jistgħu jkunu akkumpanjati minn rappreżentanti tal-partiti politiċi. Minn din l-elezzjoni, id-dokument tal-vot ħa forma ġdida. Filwaqt li qabel kien ikun magħmul minn karta miksija bil-plastik, lamination, issa hu magħmul minn materjal sintetiku li minnu nnifsu u sigur u li m'hemmx bżonn li jkun miksi bil-plastik. It-tqassim tad-dokumenti se jsir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' flaxija. Dan sa nhar is-Sibt 20 ta' Mejju. Għaldaqstant huwa taħtieġa kbira li fid-dar ikun hemm xi persuna responsabbli u li għandha l fuq minn 18-il sena biex tirċievi u tiffirma għad-dokumenti tal-votazzjoni. Il-Kummissjoni Elettorali tfakkar li d-dokument tal-votazzjoni għandu jinżamm f'post fejn wieħed isibu għax mingħajru ħadd ma jkun jista' jivvota. Intant biex wieħed jivverifika li jinsab fir-reġistru elettorali jista' jagħmel dan fuq is-sit tal-Kummissjoni Elettorali fuq elettoral.gov.mt/electoral-registers.